Ħajjet l-eks deputat tal-Partit Nazzjonalista Karl Guder ġiet iċċelebrata s-sibt filgħodu b'qudiesa fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan. Mal-familja u l-ħbieb ta' Karl inaqdu l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Il-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono, il-Prim Ministru Robert Abela, l-Speaker Angelo Farrugia u l-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Preżenti wkoll il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola u membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra fosthom uħud li magħhom Karl Guder ħadem mill-qrib f'mument jew ieħor ta' 3 leġislaturi li matulhom kien deputat. Il-qudiesa tmexxiet mill-eks kappellan ta' San Ġiljan, Monsinjur Claude Portelli, li fl-omelija tiegħu qal li l-preżenza ta' dawk in-nies kollha fil-Knisja ħbieb politiċi minn kull partit ixida ta' ħajjet Karl. Għalli Karl dejjem kien lest li jaqgħad, li jgħin, li dejjem ta' valuru li l-ħbiberija, dejjem lest li jagħti kuraġġ lil kulħadd bla ebda distinzjoni. Monsinjur Portelli qal li Karl Guder kellu mħabba kbira lejn il-familja u n-neputijiet li qal kienu l-mimmi ta' jnejh. Għalli biex nżommu ħajja l-memorja ta' Karl Guder għandna nagħmlu ħilitna biex nippruvaw inkomplu nħadnu l-prinċipji li għexa lihom Karl. Monsinjur Claude Portelli kompla b'appell lill-politiċi u qallhom biex jagħmlu ħilithom biex jilleġiżlaw bis-serjetà fuq dik li sejjaħ il-pjaga tal-mart mentali. Għalli ma nistgħux inħallu lil kattiverija li ħafna drabi hemm fuq il-mezzi soċjali tkompli tkisser il-bniedem. Enfasizza li hemm bżonn li nkunu iktar konxi ta' xulxin. Monsinjur Claude Portelli qal li hu impossibbli li wieħed ma jitħawwaġġ quddiem tan dubji u domandi u wkoll forsi ħsibijiet u sentimenti taħtija. Qal li bħalma qallu missier Karl stess din il-ġimgħa Alla ħares wieħed ma jkollux il-fidi f'mumenti bħal dawn għax ikunu ferm iktar ibsa. Tem l-omelija tiegħu billi ringrazzja li ġenituri ta' Karl, Simon u Franz tal-valuri sbieħ li rabbow lil ulidhom bihom u li Karl għaraf jgħix bihom. Fit-tmiem il-qudiesa l-korteo funebri waqaf għal ftit ħin quddiem il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan fejn Karl Guder serva bħala sindku u attiv diversi għaqdiet. L-aħħar waqfa kienet quddiem id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista f'Tal-Pjetà fejn ingħata tislima mill-amministrazzjoni u l-impjegati tal-partit u dawk ta' Net Media. Karl Guder kien il-kap tal-operat ta' Net Media u kienet jaspira li jikkontesta l-karika ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.